bnadem sibtijiet u ħdud jekk nibqa' b'din ir-rata bix-xogħol sejjer immut. Daqqa overtime, daqqa nkun bix-shift, il-ħajja dejjem tola biex nilħaqha irrid lift. L-ewwel tiġi papa, l-ewwel tiġi papa, l-ewwel tiġi papa, imbagħad tiġi papa, wabba mill-limha bil-labba tinkerkera li xandi bżon ix-xogħol u wara li l-lesti nagħmel ftit part-time ukoll. Irrid niżewweġ nibni post u inħallas id-dejn. Nieħu ċekk il-ġimgħa u sassit ma jifdal xejn. L-ewwel tiġi papa, l-ewwel tiġi papa, l-ewwel tiġi papa u mbagħad tiġi l-papa. Wabba mill-limha bil-labba l-ewwel tiġi l-papa, imbagħad tiġi l-papa. Strapazzat, helbuni serquni xogħol bil-prekarjat. Ma nistax infaddal jew nieħu ftit mistrieħ. Ġol ħajt kif ġbajt sew jgħidli mix-xieħ. L-ewwel tiġi l-papa, l-ewwel tiġi l-papa, l-ewwel tiġi l-papa.